Matul dan it-tmiem il-ġimgħa, uffiċjali tal-Pulizija fil-komunità qed imexxu inizjattiva li għandha lan li tiżgura s-sigurtà tat-tfal li jattendu xi attività marbuta mal-Karnival fil-Kapitali Maltija. L-uffiċjali qed iqasmu brazzuletti tal-karti b'xejn fiż-żona ta' Pjazza Kastilja fil-Belt Valletta. Fuq dawn il-brazzuletti il-ġenituri jew adulti li jkunu mat-tfal jistgħu jiktbu isimhom u n-numru tal-mowbajl tagħhom f'każ li ċkejknin jinfirdu minn magħhom fir-rassa waqt l-attivitajiet tal-Karnival, speċjalment għaliex f'dawn iż-żminijiet il-belt tkun miżawda bin-nies. Is-sibt filgħodu fi Pjazza Kastilja rajna li l-pulizija jitkellmu mat-tfal u jħeġġuhom iżommu din il-brazzuletta fuqhom il-ħin kollu biex ikunu siguri huma u jserħu ras il-ġenituri tagħhom. Tkellimna ma' Surġent Xonaxa dwar din l-inizjattiva organizzata mit-tim tal-Pulizija fil-komunità. Qegħdin nagħtu brazzuletta lil ġenituri jew dak li jkun fil-kustodja ta' mat-tfal fejn dan il-ġenitur jikteb il-mobile number flimkien mal-isem u kunjomu u jwaħħilha ma it-tfal biex jekk f'każijiet li jintilfu daw it-tfal u jsibhom xi ħadd ikollhom dawn il-kuntatt fejn jistgħu jikkuntattjaw. Qegħdin nippruvaw nagħmluha mill-entratura tal-Karnival ta' Kastilja, minnaħa ta' Kastilja biex dawk li huma diħlin jieħdu din l-inizjattiva magħhom biex ikunu iktar aware ta' dawn l-affarijiet. Din l-inizjattiva niżlet tajjeb ferm għall-ġenituri li faħruha minħabba s-sens ta' serħan il-moħħ li toffrilhom fil-kuntest tas-sigurtà ta' uliedhom. Ikun hawn ħafna rassa u hekk it-tfal ikunu iktar safe. Ma tafx jista' jinqala u fl-istess il-ġenituri u n-nanniet ikollhom moħħhom mistrieħ. Inizjattiva tajba ħafna, proset għal min ħareġ biha għax it-tfal jintilfu malajr. Fl-isfond ta' din l-inizjattiva wkoll il-Pulizija din b'kampanja edukattiva dwar is-ser li jista' jseħħ f'attivitajiet tal-massa. Qegħdin inqasmu wkoll flyers rigward is-ser minn fuq il-persuni, f'attivitajiet tal-massa jkun hawn iktar ser, allura nippruvaw nilqgħu minn qabel. Kull min jidħol il-belt tal-Karnival bit-tfal huwa mħeġġeġ javviċina lill-Pulizija fi Pjazza Kastilja u jitlobhom brazzuletta bilan li jiġu evitati aċċidenti bla bżonn.